Fix-xar ta' Diċembru, f'tiġran edbot mill-ġurnata tal-Miliet, tfalta l-iskola primarja ta' Siġġiewi iċċelebraw il-festa ta' San Nikola, fejn kienet organizzata purċissjoni biex bija ta' dan il-qaddis li huwa patrun ta' Siġġiewi. Il-purċissjoni bdiet mill-iskola stess u ntemmet quddiem il-Knisa Arċipretali ta' Siġġiewi. San Nikola, illi kien isqof li kien jgħin lill-foqra, u magħrufa tqassim tar-rigali, u bekk, tul is-snin, ġie assoċjat mel-leġenda ta' Santa Claus. Net News staqsa it-tfal xi jfissera li hom San Nikola, fejn spikkat il-ġenwinità ta' dawn l-istudenti ta' etajiet varji. He's a saint. Kien jgħin ħafna u aħna ġejna hawnhekk biex niċċelebraw il-festa tiegħu. He likes children a lot. Huwa hija fl-isem tal-kulleġġ tagħna u nieħdu gost li nieħdu sem xi ħaġa li huwa fil-kulleġġ tagħna. He loves children and he has the same name as one of my cousins. Waqt il-purċissjoni, it-tfal kienu akkumpanjati mis-Siġġiewi Festival Brass Band, kif ukoll mill-Banda San Nikola, illi daqgħu diversi marċi festivi. Din l-attività ġiet titfima permezz ta' quddiesa ċċelebrata għall-għalliema, it-tfal u l-qraba tagħhom.